L-iskandlu tal-Mistra, l-iskandlu li jeżżess il-Gonzi. Permessi għal-bini fart agrikola ta' dentist Jeffrey Policino Orlando, f'żona protetta fil-wit tal-Mistra. Nippubblikaw dokumenti ta' Jeffrey Policino Orlando li qed jipproġetta ruħu bħala l-Ministru ġdid tal-Ambjent. Rapporti tal-MEPA u ritratti tal-eliqi li għandu deputat nazzjonalista fuq art agrikola fil-Mistra. Wara li għal snin sħaħ il-MEPA t-oġġezzjona għal-bini ta' ġibja fl-alqa ta' Policino Orlando, jidħol il-Perit Paul Camilleri, il-prim kuġin ta' Lorenz Gonzi. Japplikaw f'isem l-spekulaturi u joħroġ permess għal-bini ta' diskoteka fl-alqa ta' Policino Orlando, li diġà qiegħda tiġi reklamata bħala Spin Valley. L-iskandlu tal-Mistra u skandli oħra, ktieb ġdid ta' Aleander Balzan, li jinkludi skandli oħra taħt Gonzi. Fosthom is-70,000 lira għal Ninu Zammit, l-iskandli ta' Ġesmont Muljet, korruzzjoni fil-Mater Dei, korruzzjoni fil-MEPA, konflitti ta' interess ta' deputati nazzjonalisti, l-iskandlu għat-tifel ta' Giovanna. L-iskandlu tal-Mistra u skandli oħra jinbieħ għal 5 euro biss mill-ħwienet ewlenin tal-kotba u l-attivitajiet tal-Partit Laburista.